Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello waqt il-programm Insights fuq TVM faħħar u ddefenda l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN lu kien jagħmel parti minnha bħala segretarju personali tal-eks Prim Ministru Nazzjonalista Lorenz Gonzi. Fil-fatt meta mistoqsi dwar jekk kienx deċiżjoni tajba li l-familji u n-negozji jitabbew blar kontijiet tad-dawl u l-ilma u qal li din mhux kwistjoni. Tħossi li kienet deċiżjoni tajba għaqlija illi jollow il-kontijiet meta n-nies hemm barra domu semmu wasallun tajjeb jew ħażin? Ħanejlek ħaġa, jiena mhux kwistjoni li jollow. X'inti kont qrib tiegħu ħafna. Ħanejlek, mhux kwistjoni li jollow il-prezzijiet jew joxtu l-prezzijiet. Fil-fatt meta mistoqsijek l-opinjoni dwar il-power station tal-gass għadix l-istess tal-Partit Nazzjonalista u qal li dan huwa ovvju. Mal-power station ġifieri kienet tajba ħażina taqblux magħha kont tal-istess fehma bħala partit? Mhux ovvjaw. Meta mistoqsi dwar il-pjani tiegħu biex jaqqat lil Partit Nazzjonalista anke fl-isfond tal-ħakma estremista li hemm fil-partit u qal li l-Partit Nazzjonalista diġà maqud. Kif tista' twijat li ħataqqat lil-PN? Il-PN ġa maqud. Fil-fattu qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista kien katalista u investa fl-Interconnector avolja fi żmien Gonzi PN lanqas biss kienet għadha saret l-applikazzjoni għal dan il-proġett ma ssirx u l-proċess kellu jinbeda biss taħt l-amministrazzjoni ġdida laburista ta' wara l-2013 immexxija minn Joseph Muscat. Aħna konna katalisti li investejna fl-Interconnector. Fil-fatt meta mistoqsi brabta mal-impjeg tiegħu ma' Lorenz Gonzi huwa konferma li se jibqa' jokkupa din il-kariga wkoll imħallsa mill-Istat waqt li jokkupa tieni l-ogħla kariga fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista. Mela inti stess qed li ħatibqa' taħdem fil-kariga li kellek qabel u li qed għandek bħalissa bħala assistent personali tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Ħadd irrinunzja l-paga li għandek imħallsa mill-Gvern f'din il-kariga? Mela kull min jaħdem ma ħaqqux il-paga.